Pannelli fotovoltaiċi, vertical louvers, solar water heaters u comfort sensors. Dawn ftit mill-istrutturi ta' enerġija sostenibbli li ġew implementati fl-Iskola Primarja ta' San Inazzju fis-Siġġiewi. Dan b'investiment ta' 1.4 miljun euro b'kofinanzjament mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Fuq in-naħa ta' barra l-iskola ġiet imkaħla b'materjal apposta sabiex ma jippenetrax ilma u bekk tonqos b'mod drastiku l-umdità fl-iskola. Fl-iskola twaħlu numru kbir ta' pannelli fotovoltaiċi li jilħu l-massimu ta' 90 kW b'123,000 unit f'sena. Apparti li jġeneraw l-enerġija waqt li l-iskola tifranka l-flus, dawn il-pannelli jipprovdu del fil-kurituri tal-iskola. Mat-twieqi tal-iskola ġew imwaħla vertical louvers li jistgħu jiċċaqalqu skont id-direzzjoni ta' minn fejn tkun ġejja x-xemx sabiex ma jkunx hemm sħana żejda fil-klassijiet. Attrazzjoni li żgur it-tfal jieħdu gost biha meta jibdew jersqu x-xhur tas-sajf hija l-pixxina. Iżda permezz ta' solar water heaters l-istudenti issa jistgħu jgawduha fix-xitwa wkoll. Dan kollu filwaqt li twaħlu bibien li ma tgħaddix il-kesħa u sħana minnhom, viti awtomatiċi sabiex ma jkunx hemm ħella ta' ilma, toilets aktar iġeniċi, tamir li jiġġenera l-misħun biss filwaqt li jkun hemm bżonn u infrared heaters fis-suffett li jaħlu ferm inqas minn dawk normali. L-inġinier Simon Xikluna kellimna dwar il-proġett u l-viżjoni il-qudiem. L-aktar ħaġa importanti li hemm f'dan il-proġett hija li issa għandna mekkaniżmu kif aħna niġbru din id-dejta kollha, naraw x'ħadem u x'ma ħadimx, l-affarijiet li ġew investiti biex meta mbagħad jiġu replikati fi skejjel oħra jew bini pubbliku ieħor simili u qed ikun jista' jieħu deċiżjoni aktar informata ta' x'wieħed għandu jagħmel skont il-klima ta' Malta. Fi żjara f'din l-iskola l-Ministru Konrad Mizzi iddeskriva l-proġett bħala wieħed imħallat f'termini ta' enerġija rinnovabbli u spjega li hemm madwar 25 dar fis-Siġġiewi li wkoll se tibbenefika minn dan l-investiment. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch sostna li permezz ta' dan il-proġett pajjiżna kompla jassorbi aktar mill-fondi Ewropej. Iżda li minn dan tenna li dan l-investiment ikompli jixed l-impenn tal-Gvern lejn użu tal-enerġija sostenibbli.